Nisemmilkom naqakom għaw fil-prezenza ta' Father Hayden u edin għal dawk il-ħames minuti ta' talim. Il-mistoqsija li għandi għalik illum hija kif wieħed għandu jirraġixxi u jew kif għandu x'azzjonijiet għandu jagħmel wieħed li jaġġor relazzjoni ta' arus u arusa sewwa jonkella miż-żewġin u wieħed mill-partners qed ibgħet il-wieħed minn Alla. L-ieħor mill-Alla fimtha. Hija esperjenza li sfortunatament nistgħu nintaqgħu magħha. Jiena ħafna nixtieq nawgura li affarijiet ta' fidi u reliġjon qatt m'għandhom ikunu biex ngħidu hekk ta' tkissir fir-relazzjoni ta' mħabba. Għaliex l-imħabba umana fija nfisha hija don kbir ta' Alla u l-ebda wixxu reliġjuża m'għandha tkissirha. Sfortunatament imma jiġru dawn iċ-ċirkostanzi. Jiena naħseb hemm differenza inti qed żewġ kategoriji meta għadek fiż-żmien tal-Russija u meta għandek fiż-żmien taż-żwieġ. Jiena naħseb fiż-żmien tal-Russija, jiġifieri wieħed irid jagħmel lażliet hemm biex isir jaf il-persuna u jagħmel lażliet tiegħu. Tajjeb, jiġifieri waħda mill-agħar ħaġa li tista' tagħmel fil-Russija li inti tagħlaq għajnejk għal kollox. Jiġifieri jekk tagħlaq għajnejk għal kollox, dak li hemm fir-Russija ta' jinsħandrit fiż-żwieġ. Iż-żwieġ ma jsolvi xejn, inkluż l-issues reliġjużi. Issa għal min jemmen huwa konvint li tkun dixxiplu ta' Ġesu, u anke mhux ħaj jiżżewweġ b'kultura jew b'tradizzjoni, imma ħaj jiżżewweġ bis-sagrament b'konvinzjoni, jekk jaf minn qabel dan se jidħol f'relazzjoni, f'tip ta' żwieġ li dana mhux se tkun possibbli li jista' jgħix il-fidi tiegħu, jien naħseb dar tipoġġija fid-discernement fil-pakket kollu tal-għażlu ħaj jagħmel. Jiġifieri isma' jekk jiena dan hu x-xogħol tiegħi u jiena dan huwa l-ħajja tiegħi u naf li kan iżżewweġ f'din relazzjoni dan ix-xogħol ma nistax nagħmlu aktar. Jekk dan ix-xogħol daqshekk importanti għalik li ma tistax ma tagħmlux, trid tagħmel l-għażliet tiegħek. Jiġifieri l-imħabba hija sabiħa, il-persuni qegħdin hemmhekk, ir-relazzjoni qegħed hemmhekk, però żmien tal-Russija qiegħed hemm biex inti tqis kollox. Jalla affarijiet reliġjużi ma jkunux ir-raġuni għalfejn kissru relazzjonijiet. Però min-naħa l-oħra laqas nistgħu ngħidu li f'isem l-imħabba nagħlqu għajnejna għal kollox. Naħseb dik hija xi ħaġa għal min jemmen ma jistax jaċċetta. Fl-aħħar mill-aħħar jista' jkun hemm affarijiet li fuq livell ta' fidi ma naqblux dwarhom, però rrid ikun hemm ir-rispett u l-libertà. Jiġifieri mhux inneħilek il-libertà li jien tista' tgħix il-fidi tiegħek. Issa dinha fi żwieġ kemm tista' tkun daqshekk liberu jew le, naħseb fil-ħajja turina li jisma' it's lock, stock and barrel. Il-pakketti tieħdu kollu l-għażla tiegħek għamilha tajjeb. Meta niġu għall-ħajja miż-żewġa jista' jkun realtajiet differenti, jista' jkollok persuni fejn naf jien daħlu s-sagrament ta' żwieġ fi knisja kienu lukewarm u mbagħad xi ħadd minnu għamel esperjenza tagħha. Jew xi ħadd kienu tnejn hemmhekk u xi ħadd irtira biddel fama tiegħu, ġie esperjenza għadda minn żmien ibes ma baqgħux jemmen qatt għamel knisja minn quddies din mhix għażla li tagħmel rivers. Din mhix bħala Russija, ġifieri ma tistax tibdel l-għażla tiegħek ta' żwieġ għax issan għal issues ta' fidi reliġjużi. Naħseb number ħaġa li għandu jkun hemm il-persuna li temmen, għax il-problema fuq ta' fuq min jemmen, hija li hu jissaħħaħ iktar m'Alla. Jissaħħaħ aktar fil-fidi tiegħu f'dik li jattalb u jitlob il-mulej il-grazzja li jista' jħobb is-sieħeb is-sieħba tiegħu bil-mod li Alla jħobba. U issa dan mument fi żwieġ huwa sfida biex l-imħabba tiegħek ikollha kwalità iktar ġdida. Għaliex? Għax dan huwa parti mhix jiġifieri rizq it-tajb u l-ħażin. Ir-tajb u l-ħażin mhux biss jekk irbaħniex il-lottu jew kenniex xi deficit fil-kumpanija tas-sena, mhux jekk issa ħajx tajba jew le, mhux jekk għandix vaganzi jew le, anke fl-affarijiet spiritwali hemm it-tajb u l-ħażin jiġifieri jista' jkun enrichment għall-esperjenza anke ta' fidu ta' mħabba. It-tien ħaġa naħseb irid ikun mument fejn fiż-żwieġ isir ċerta anke mixja. Mixja f'liema sens. Id-dixxiepli temma u Ġesu għamel mixja magħhom biex daħlu lura fl-imkien fil-komunità. Jiġifieri ħafna drabi tista' toħda for granted l-aspett spiritwali. Iż-żmien meta xi ħadd jista' jirtira huwa żmien fejn mhux biss l-individu anke l-koppja tagħmel mistoqsijiet iktar profondi fil-mixja tal-ħajja tagħhom. Ġesu meta daħal mad-dixxiepli temma u għamel mistoqsijiet ħafna profondi li kienu fuq id-dus appunt mhux il-fatt li telqu fi anfisa Ġesu kellimhom fuq dak li uktar profond. Ajna sepina għal min jemmen flok joħu da tret di situazzjoni irrit jibdila f-realta li ta' profondixxi iktar il-relazzjoni bejnietom f'dak li huwa dialogu bej il-koppja, f'dak li huwa tisħiħ fir-relazzjoni u anke xi drabi dak il-parti li tkun temmen trid ħanidu hekk waqt li minn ġewwa tissaħħaħ minn barra titbaxxi ftit
il-level biex ngħidlek. Bħal malla sar bniedem ħeba l-glorja tiegħu biex se tkun qrib. Ma' min qed jagħmel U-turn fuq il-fidi baxx jitek għal-level tiegħek mhux minn ġewwa tagħek kif tidher minn barra kemm titkellem, kemm għandek reach exposure fuq programmi television x'tara d-dar biex inti tista' tkun aktar għal-level tal-persuna biex tinżel biex terġa' tibnew fil-ġdid flimkien. Jien naħseb dawn huma l-aħjar il-proċess. Proser, grazzi tat-tellim tiegħek.